L-esponent ewlieni tal-establishment nazzjonalista Godfrey Leoneganato instab ħati fil-qorti l-erba' filgħodu li ppubblika kliem ta' tixwix u mibeda fil-konfront tal-mexxej attwali Laburista Robert Abela, il-predeċessur tiegħu Joseph Muscat u kull min jappartieni għal Partit Laburista. Kien l-avukat u kandidat Laburista għal Parlament Ewropew Daniel Attard li fi frar li għadda ressaq kwerela għand il-Kummissarju tal-Pulizija kontra Leoneganato. Daniel Attard kien argumenta li dritt tal-espressjoni ħilsa ma jagħtix lil dak li jkun is-seta li xerret it-tixwix u l-mibeda kif jagħmel Leoneganato fid-dawl ta' kumment li kien kiteb dak iż-żmien Leoneganato taħt post fuq Facebook tal-President ta' Repubblika Robert Aquilina. L-avukat Daniel Attard talab lill-Kummissarju tal-Pulizija permezz tal-avukat tiegħu Ismail Bsajla biex minnu fih jinvestiga u jipproċedi kontra Leoneganato. Meta l-erba' der fil-qorti kriminali quddiem il-Maġistrat Jean Paul Grech, Leoneganato ġie mistoqsi jekk hu se jwieġeb ħati jew le għall-akkużi fil-konfront tiegħu fil-preżenza tal-istess kandidat Laburista Daniel Attard assistit minn Dr. Ismail Bsajla. Iżda fl-istil arroganti tal-establishment nazzjonalista, Leoneganato wieġeb biss li minn hawn u 5 minuti oħra se nispiċċa fuq il-One, preferenza wkoll għal ġurnalista One News li kien qed jirrapporta mill-istess awla. Hawn il-Maġistrat ċanfru u qallu li hu talbu biss tweġiba ta' iva jew le u xejn aktar. Permezz tal-avukat tiegħu Chris Buzzietta waqt li ammett taħtijietu, Leoneganato qal li mhux se jkompli jikteb aktar kummenti fuq Facebook skontu biex ma jiġix miżinterpretat fis-sentenza tiegħu iżda il-Maġistrat ikkundannah multa ta' 250 euro waqt li taħ il-libertà bil-kundizzjoni li ma jagħmilx reat ieħor fi żmien 9 xhur u issieħ ukoll li kemm il-darba jagħmel reat ieħor il-każ tiegħu jerġa' jinfetaħ mill-ġdid.